Emendi ġodda fil-liġi tal-kera se jitlu fis-seħħ mill-1 ta' Settembru li ġej li se jfissru mhux se jkun hemm iżjed permess li jkun hemm iżjed minn 2 persuni għal kull kamra tas-sodda fl-istess residenza. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar spjega kif se jiżdiedu wkoll il-pieni għal kull min jikrib proprjetà li l-aktar minn dan l-ammont u l-multa tista' titla' sa 10,000 euro. Llum bi pjaċir inħabbru li l-emendi li lna naħdmu fuqhom numru ta' snin matul dawn l-aħħar snin issa jidħlu fis-seħħ proprju minn nhar il-ħadd li ġej fejn kull min ħajibda jirreġistra issa jkun qiegħed jirreġistra b'dan it-tibdil. Dan it-tibdil ma ġiex b'kombinazzjoni imma nirringrazzjaw lil numru ta' stakeholders li ħdimna magħhom u dan it-tibdil ħajkun qed jirrifletti tibdiliet li juru kemm l-Awtorità tad-Djar qed tkun iktar sensittiva għar-realtajiet u tibdiliet fil-komunitajiet tagħna. L-emendi fl-att tal-kiri residenzjali privati se jaraw li jiġi limitat l-att ta' residenti permessi, ibbażat fuq in-numru ta' kmamar tas-sodda u ta' kmamar tal-banju. Bħalissa madwar 64,000 kirja hija attiva. Issa bl-avviż legali ġdid, appartamenti mikrijin li fihom sa 3 kmamar tas-sodda jrid ikollhom minimu ta' kamra tal-banju waħda, massimu ta' 6 persuni. Min-naħa l-oħra, meta akkomodazzjoni mikrija jkollha bejn 4 tikmamar u 5 tikmamar tas-sodda, dawn bil-fors jrid ikollhom mill-inqas 2 tikmamar tal-banju biex jospitaw 8 persuni u 10 persuni. Din il-liġi ma tapplikax fejn tidħol familja, fejn dawk li jiksru l-liġi huma suġġetti għal multi li jvarjaw minn 2,500 euro u 10,000 euro, waqt li l-każi jistgħu jispiċċaw ukoll fil-qorti wara proċess l-awtorità stess se tagħmel b'arbitraġġ. Rigward l-avvanzi kbar li saru mis-sistema, issa se jkun possibbli biex jinkiseb repożitorju diġitali fejn il-proċess ta' reġistrazzjoni se jitħaffef u jipprovdi biżżejjed ħin lill-individwi biex il-kważi 200 reġistrazzjoni li jitlu kuljum ikunu proċessati b'aktar ħeffa. Romina Fenek, uffiċjal fejn dan l-Awtorità tad-Djar, spjegat li b'dan l-avviż legali l-uffiċjali tal-awtorità se jkollhom l-informazzjoni eżatta biex jaraw li l-ammont tal-proprjetà minn qabiss. Din l-emenda li qegħdin ngħidu hija li m'hemmx għalfejn toqgħod tneħħi reġistrazzjoni, terġa' tagħmel kuntratt ġdid mill-bidu, terġa' teħel il-flus li qegħdin ngħidu huwa li kull ma ħajsir addendum ma dak il-kuntratt li diġà jeżisti irreġistrat, importanti jinsemmu li dan l-addendum irid ikun id-dokument uffiċjali li ħa toħroġ l-awtorità u kull ma jridu jagħmlu japplowdjaw dan l-addendum bejn iż-żewġ partijiet. Mela hawnhekk qed innaqsu s-simplifikazzjoni u l-burokrazija li jridu joqogħdu jagħmlu kollox mill-ġdid. Kirjiet li jkunu bdew qabel idħul fis-seħħ ta' dawn l-emendi jibqgħu regolati mill-liġijiet li kienu fis-seħħ fi żmien tal-bidu tal-kirja. Fil-waqt li kirjiet li jibqgħu fis-seħħ sal-31 ta' Awwissu tas-sena d-dieħla, irrispettivament mid-data tal-bidu tal-kirja għandhom ikunu konformi ma' dawn il-liġijiet. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli, Rodrik Galdes, semma kif dan kollu tiseħħ wara konsultazzjoni mas-sidien u l-inkwilini. Konna tlaqna madwar 4 snin ilu fejn il-riformi tal-liġi tal-kera wkoll qegħdin jirrispettaw iż-żminijiet tal-lum, imma llum nħass il-bżonn li anke f'dak li għandu x'jaqsam mal-ammont ta' kmamar tas-sodda u l-ammont ta' persuni li jgħixu fi kmamar tas-sodda jrid ikun regolat biex ma jkunx hemm abbuż kontra d-dinjità tal-bniedem. U allura bħala gvern mhux biss qegħdin nimplementaw liġi oħra, imma wkoll minn nhar il-ħadd li ġej ħajibda jsir l-infurzar u anke regolamenti marbuta ma' din il-liġi ġdida.